In-noti tal-Ave Marija minn organi tas-seklu 17 qed jerġgħu iqimu lil patruna ta' wieħed mill-aktar irħul antiki f'pajjiżna. Dan hekk kif ir-raħal żgħir ta' Ħalxluq fil-limiti tas-Siġġiewi se jiċċelebra l-festa ta' Santa Marija nhar il-Ħadd minn ta' Wissu. Ħalxluq kien l-akbar fost l-irħula żgħar li qabel kienu jiffurmaw is-Siġġiewi dan flimkien ma' Ħall Kbir, Ħall Niklusi u Ħall Gdieri. L-għaqda tan-nhar San Nikola Siġġiewi ta' kull sena tieħu ħsieb li torganizza din il-festa li titfadawl fuq il-kappella ta' Ħalxluq u l-istorja rikka tagħha. Brian Borch, membru tal-għaqda, spjegalna kif il-kappella tmur lura għal żmien in-Normanni u kellha wkoll difiża kontra l-Furbani li kienu jippruvaw jattakkaw dawn l-irħula żgħar. Hawnhekk għadu r-raħal antik bħalma kienu jkunu mqassam qabel bil-irsijiet imqasmin l-emmulaw. Issa qabel kienu jagħmlu l-assa lill-Furbani u bekk il-kamra li nbnet fuq wara u l-ħajt tal-ġemp tal-Knisja huwa jiexbaħ ħafna ta' fortizza biex dak li jkun il-Furbani meta kienu jiġu min-naħa ta' wara tal-kappella kienu jindunaw li hemm l-assa kien ikun qisu ta' deterrent. Għal din il-festa l-għaqda tan-nhar San Nikola torganizza bosta attivitajiet fosthom ikla fil-pjazza, fiera tradizzjonali u spettaklu tal-ob tan-nar tal-ajru tal-art. Fil-fatt bħala parti mill-ispettaklu l-għaqda ser taħraq reddiena li ssaffar l-Ave Marija sħiħa. Il-banda San Nikola tas-Siġġiewi se tagħmel marċ u programm ta' mużika fil-għaxija f'nhar il-festa. Wieħed mill-fatturi li jiġbed in-nies ta' kull sena lejn din il-festa huwa proprju s-sempliċità li bija tiġi ċċelebrata din il-festa. Ex-R David Fassallo, membru tal-għaqda tan-nhar San Nikola, li spjega kif wara l-quddies ta' filgħodu għadu jitqassam it-tew u l-kafè bil-ftit fuq it-suntier. Festi l-antiki kollek bdew ġifieri li wara l-quddiesa jagħtu kafè jew te u mbagħad jagħtu ftit buskottejn lin-nies li jkunu preżenti. Allura hawnhekk bqajna żommu dik it-tradizzjoni li wara l-quddiesa nagħtu il-kafè u l-buskottejn lin-nies. Lilin mill-briju u l-pompa tal-festi li żjed popolari ta' Santa Marija, dan ir-raħal li għodu ntilef bejn is-Siġġiewi u l-Qrendi jibqa' jqim l-Assunzjoni ta' Marija bl-iktar mod sempliċi b'rabta sħiħa mal-eruq tal-festa Maltija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.